Negozji żgħar u medji li għandhom bżonn l-ispazju fejn jaħdmu se jkunu jistgħu jerġgħu jibbenefikaw mill-iskema ta' sussidju fuq il-kera. Negozji li jħaddmu inqas minn 250 ħaddiem għal darb'oħra se jkunu qed jingħataw l-għajnuna permezz ta' sussidju fuq il-kera filwaqt li l-għajnuna se tiġi rdupjata minn 25,000 euro għal 50,000 euro. Il-negozji jistgħu jibbenefikaw mill-benefiċċju tas sussidju fil-kera sa 6 snin bl-aħħar 3 snin tas sussidju jingħataw bħala kreditu tat-taxxa. Tħabbar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret propju għand negozju li benefika minn din l-iskema ta' Mananni. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, spjega kif wara li jraw il-bżonnijiet tan-negozji anke fid-dawl tal-gwerra fl-Ukrajina u l-ħruġ mill-pandemija, din l-iskema mhux biss ġiet estiża iżda żdiet il-benefiċċju. Kurt Farrugia qal li din l-iskema se tkun fost l-oħrajn qed tgħin lin-negozji jsaħħu u anke ikabru l-operat tagħhom, isaħħu l-effiċjenza kif ukoll joperaw b'serħan il-moħħ f'każ li jixtru bil-kwantità biex jiġi żgurat prezz stabbli fis-suq. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet l-iskema bħal din toffri l-għajnuna meħtieġa lil dawn in-negozji biex bekk jibqgħu kompetittivi fis-settur tagħhom. Semmiet li din l-iskema għenet 27 negozju b'total ta' 600,000 euro. Ma li faqat il-pandemija bħala gvern tallaqna mill-ewwel pakkett ta' miżuri li permezz tagħhom ridna li ninċentivaw l-intrapriża biex inkunu qegħdin ngħinu wkoll il-ħaddiema. Ovvjament wara l-pandemija kellna l-gwerra ta' Russja fuq l-Ukrajina u bl-istess mod qegħdin naċċertaw ruħna li nkunu ta' spalla għall-intrapriżi f'pajjiżna għaliex nemmnu li jistgħu jgħinu l-ekonomija tikber u jistgħu jkomplu jipproteġu l-impjiegi. Pereżempju din l-iskema li qegħdin nitkellmu dwarha ifformulajnija wara diskussjonijiet li u koll ma l-stakeholders. F'dal każ il-Kamra li tirrappreżenta lil businesses iż-żgħar f'pajjiżna. Għaliex ridna li nkunu qegħdin ngħinuhom f'waħda mill-isfidi li qed jiltaqgħu magħhom. Il-prezzijiet tal-loġistika pereżempju. Sa dan it-tant Chris Kassar, is-sit tan-negozju ta' Mananni li huwa wieħed minn negozji li benefikaw minn din l-iskema, qal l-iskema bħal din kienet tajnuna kbira meta fetaħ in-negozju tiegħu f'nofs il-pandemija. Skema bħal din kemm sentejn ilu kien għadna qed nibdew u kien hawn il-COVID u issa bdet il-gwerra wkoll. Nitna ħafna għax tkun tista' tipproġetta inti tgħid orajt għandi 3 snin, f'daw it-3 snin il-kirja ħadkun qiegħda n-nofs, allura jiena għandi qisu sarħan il-moħħ li għandi din l-għajnuna ħatibqa' ġejja. Issa l-fatt li ġiet estiża wkoll għal 3 snin oħra ifisser li minn hawn il-qudiem aħna nistgħu naħsbu anke jekk forsi rridu għandna bżonn nimpjegaw xi ħadd jew għandna bżonn l-ispejjeż li kieku ħanħallsuhom kirja nistgħu ninvestuhom f'xi ħaġa oħra. Negozji li huma interessati li jibbenefikaw minn din l-iskema jistgħu japplikaw billi jniżlu applikazzjoni mis-sit elettroniku tal-Malta Enterprise jew iċemplu fuq in-numru 144.